Noe u l-iskojjatlu bl-akwiet huwa ktieb għat-tfal li laqana ma' Noe u ħabibu Masu u l-avventuri li għaddu minnhom u jintroduċina mad-dinja ta' tifel bl-ADHD. L-ADHD hija kondizzjoni illi taffettwa l-individwu fuq diversi livelli fosthom l-attenzjoni, l-iperattività u l-impulsività u kultant it-tfal ikollhom ukoll ftit minn dawn it-tnejn, ġifier diffikultajiet kemm fl-attenzjoni u anke fl-iperattività u l-impulsività. L-ADHD tippreżenta ruħha b'mod divers f'kwalunkwe individwu, ġifieri wieħed ma jistax iqabbel u jgħid tara għandu l-ADHD mela żgur ħajamel hekk. Hemm affarijiet li jkunu simili bejn individwu u ieħor, iżda f'kull persuna din ħatoħroġ b'mod differenti. Fix-xogħol tiegħi niltaqa' ma' ħafna minn dawn it-tfal li jkollhom din il-kondizzjoni tal-ADHD. U kultant ikollhom ħafna mistoqsijiet bħal xi tfisser, kif ħataffettwani, x'inhi, ta' madwari kif ħajarawni. U l-ġenituri jkollhom dawn il-mistoqsijiet u kultant iktar għax ikun hemm anke l-inkwiet din id-dijanjosi ġdida kif ħanejxa. U għal ħafna żmien dawn il-kotba kienu biss bil-lingwa Ingliża, ġifieri dawn kien hemm ħafna living with ADHD, parenting a child with ADHD, being friends with someone with ADHD. Bil-Malti qatt ma kellna kotba bħal dawn u kultant aħna fil-professjoni tagħna nippruvaw forsi nispjegawha b'mod li kultant forsi għat-tfal ikun ftit diffiċli biex jifhmu. Dan il-ktieb minn hemm nibet minn din l-idea li nippruvaw meta din nispjegaw lit-tfal din ir-realtà ġdida ikunu jistgħu jifhmuha b'mod mill-aktar faċli possibbli permezz ta' dan il-karattru tant ħelu Noe u l-iskojjatlu l-ħabib tiegħu illi jgħixu l-ħajja tagħhom fl-iskola, fid-dar u forsi xi diffikultajiet li jiltaqgħu magħhom. Noe huwa dan it-tifel ċkejken illi jgħaddi minn esperjenzi varji f'dan il-ktieb kif naraw anke ma' ħuħben u ma' tfal tal-klassi u bħal ħafna tfal oħra għandu l-ADHD. U allura naraw partikolarment kif Noe u t-tfal l-oħra anki jirreaġixxu għal Noe u l-mod kif jaġixxi hu magħhom. Dan il-ktieb jistħarreġ l-ADHD billi jagħti qisu stampa ta' dan it-tifel Noe u id-diffikultajiet li jiltaqa' magħhom fil-ħajja tiegħu ta' kuljum, mod speċjali fil-ħajja tad-dar u dik tal-iskola. Id-diffikultajiet li Noe jidħol fihom ġeneralment ikunu dawk li għandhom x'jaqsmu mal-attenzjoni, ikun hemm diffikultajiet ukoll illi xi kultant ikun impulsiv iktar milli wieħed jistenna, kultant jinbex lil ta' madwaru, kultant ma jobdix minn dak li tajlu l-allima jew il-mamma tiegħu. Iżda huwa wkoll karattru illi minkejja din il-kondizzjoni għandu xewqat bħal m'għandhom tfal oħrajn tal-età tiegħu, fosthom li jkun parti mill-ħajja soċjali ta' tfal sħabu. Bħal eżempju jixtieq jattendi magħhom kamp, jixtieq li jkun ħabib magħhom anke waqt il-ħin ta' rekreazzjoni matul l-iskola. Iżda dan mhux dejjem ikun possibbli minħabba l-fatt illi Noe kultant ma jġibx ruħu daqshekk kif ikun mistenni minnu jew minn dawk ta' madwaru. U ninnutaw ukoll pereżempju li ċertu affarijiet li ħadd ieħor jgħid lil Noe kemm inti mqareb meta tagħmel hekk. Fil-verità nindunaw li kulħadd huwa xi ftit imqareb ukoll kultant u anki Ben ħu Noe kultant huwa ftit imqareb. Kif jgħid it-titlu wkoll Noe u l-iskojjatlu bl-akwiet, qegħdin naraw ukoll dan il-karattru ta' dan l-annimal ċkejken illi wkoll narawh kif jinteraġixxi miegħu u meta jkellmu naraw anki dak li jkun għaddej minn moħħu. Dan it-tifel pereżempju meta jgħejja u jiddejjaq li kulħadd jgħidlu kemm inti mqareb għax dan ċerti affarijiet ma jkollux kontroll fuqhom pereżempju. U allura naraw din ir-relazzjoni f'sitwazzjoni ta' kuljum u permezz hekk toħroġ din l-ADHD.
Is-sabiħ ta' dan il-ktieb u Noè li jidher f'dan il-ktieb fil-fatt huwa illi bl-ebda mod dan il-ktieb huwa didattiku imma qed joffri tieqa żgħira fuq anki esperjenza li forsi ħafna minna ma jiltaqgħux magħha imma it-tfal fl-iskejjel kif nafu jiltaqgħu ma' tant tfal differenti u jgħixu f'ambjent li ilaqqaħħom ma' ħafna u ħafna karattri u sitwazzjonijiet. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.